Fil-Jum Dinji tal-Annimali li ġie ċelebrat il-ġimgħa mart il-Prim Ministru Dr. Lidja Bela qasmet il-fondi miġbura minn donazzjonijiet waqt il-kunċert A Night at the Palace lil diversi santwarji tal-annimali. Dr. Bela esprimit sodisfazzjoni għal sena oħra fil-Palazz tal-Girgenti tellaw it-tielet edizzjoni ta' dan il-kunċert bis-sem tal-Orkestra Filarmonika Nazzjonali. Sa dan it-tan Dr. Bela ringrazzjat lil ħaddiema kollha fis-santwarji tal-annimali għal-ħidma volontarja tagħhom ta' kuljum favur il-ħarsien tal-annimali. Hija fakret lis-santwarji fl-inizjattiva Solar for the Shelter li biha santwarji tal-annimali se jingħataw pannelli solari b'xejn. Din l-inizjattiva mhux bistejn li s-santwarji operaw b'mod aktar sostenibbli, iżda wkoll tnaqqas il-pis finanzjarju. Fl-istess jum numru ta' volontira ġew ippremjati f'edizzjoni oħra tal-Animal Honors Awards li għandhom lan li jiċċelebraw il-ħidma u dedikazzjoni ta' daw kollha, partikolarment il-volontira u l-professjonisti li ta' kuljum jaħdmu bla qiegħda favur il-ħarsien u drittijiet tal-annimali f'pajjiżna. Matul ix-xhur tas-sajf il-pubbliku kellu l-opportunità li jinnomina u jivvota għal 12 kategorija differenti, b'6 minnhom relatati direttament mal-annimali u 5 oħra għal persuni li jaħdmu fil-qasam ta' drittijiet tal-annimali. Il-premjiet ġew ippreżentati mill-Ministru responsabbli Anton Refalo, mis-Segretarju Permanenti Xarlo Camilleri, mill-Kummissarju għat-Trattament Xieraq tal-Annimali Alison Bezzina, kif ukoll minn Dr. Lidja Bela li ppreżentat premju speċjali lill-ġenituri ta' Jake Vella għall-memorja ta' binhom li ħadem bla qiegħda favur il-ħarsien tal-annimali.